mal-ftit momenti ta' riflessjoni imtella mill-membri fi ħdan l-Arċikonfraternità ta' San Ġusepp ta' Rabat fl-okkażjoni tas-seba' Irbat f'Ġieħ San Ġusepp bitħejja spiritwali għal festa ta' San Ġusepp li tkun iċċelebrata fit-19 ta' Marzu. Dawn il-ħsibijiet huma miktuba minn Monsinjur Lawrence Xiberras u jinsabu ppubblikati fil-ktieb Il-Mastru Daxxa ta' Nazzaret, kif ukoll it-talb meħud kollu mill-ktieb Id-Devot ta' San Ġusepp, Damma ta' Talbiet. It-tieni erba' San Ġusepp l-Allim. San Bonaventura fil-kummentarju għall-Evanġelju ta' Luqa isejjaħ lil San Ġusepp Pater Educativus. Dan it-titlu għalkemm jidher li huwa oriġinali jorbot miegħu diversi karatteristiċi tal-ħajja u l-missjoni għolja tal-Patriarka Ġuseppi. L-Anġeliku San Tomas jagħmel riflessjoni tas-sew sħiħa u oriġinali. It-tifel fiż-żwieġ ta' San Ġusepp ġie b'mod l-aktar divin, però dejjem ukoll bħala l-effett tal-istess żwieġ. It-tifel difatti mhux biss huwa effett ta' żwieġ għaliex ġie biss ġenerat, imma wkoll għaliex ġie milquh u edukat fih. Huwa f'dan is-sens li Ġesu huwa l-frott ta' dak iż-żwieġ. L-tifel adulteru u anqas dak adottiv mgħajjex fi żwieġ ma huwa l-frott ta' dan iż-żwieġ, għaliex il-għan tiegħu ma kienx dan. Mhux hekk però fil-każ ta' Ġuseppi għaliex il-għan dwar it-tifel kien dak li jaċċettah u jedukah. Wieħed jista' jiġbor fil-qosor dan l-argument hekk. Ta' min tassew sejjaħ lil San Ġusepp il-missier tal-Verb inkarnat u dan bid-dritt ta' żwieġ tiegħu mal-Verġni Marija, Om Ġesu. Iżda dan it-tifel huwa effett u frott ta' dak iż-żwieġ mhux għalih fih jew minnu ġie ġenerat imma għaliex b'mod effettiv iż-żwieġ ta' Ġuseppi intenzjonalment biex jilqa' u jeduka it-tifel Ġesu ibnu veru ta' Marija. Il-Papa Ġwanni Pawlu T fl-Eżertazzjoni Apostolika Redemptoris Custos numru 7 jikteb hekk: fil-fema tal-Knisja wkoll hija importanti ħafna l-istqarrija ta' tnissil ta' Ġesu minnhom verġni. Daqskemm hija importanti l-istqarrija ta' żwieġ ta' Marija ma' San Ġusepp, għax minn dan iż-żwieġ toħroġ ġuridikament il-paternità ta' San Ġusepp. U dejjem fl-istess eżortazzjoni, il-Papa jfakkar u jdaħħal lil Ġuseppi fil-misteru tal-maternità divina. Għalhekk l-anġlu jdur fuq Ġuseppi u jafdalu id-dmir ta' missier fuq l-art għall-liben ta' Marija. Barra dan, il-liġi kienet tobbliga li kull kap ta' familja biex jgħallem xi sena lil uliedu u dan biex il-qudiem ma jkunx ta' pis għall-istess soċjetà. Fil-każ ta' San Ġusepp huwa għallem lil Ġesu is-sena ta' Mastru taxxa, Tekton. San Ġustinu Martru li miet fis-sena 165 jgħid li Ġuseppi kien jagħmel xi madmat jew moħriet żewġ għodot li jaqblu tajjeb mal-ambjent agrikolu tal-Galilija. Nitolbu: O Glorious San Ġusepp, int li għandek il-qawwa li tirrendi possibbli anke ħwejjeġ li f'għajnejna jidhru impossibbli, ejja għajni f'dan il-mument ta' inkwiet u diffikultà. Hu taħt il-protezzjoni tiegħek din il-biċċa xogħol diffiċli u importanti sabiex intemma b'mod feliċi. O Għażiż San Ġusepp, il-fiduċja sħiħa tiegħi fik la tħallix li jintqal fuqek li tlambnik għal xejn. La darba inti tant qawwi ma' Ġesu ma' Marija u rina li t-tjubija tiegħek hi kbira daqs il-qawwa tiegħek. Amen. San Ġusepp, ħabib tal-qalb imqazza, itlob għalina. Kurunella lil San Ġusepp. O kbir missier Ġusepp imqaddes, arus tas-sew minn ta' Marija, bosta tħassibt soba ġarrabt meta b'Ġesu rajta monija. Iżda b'ferħ qalbek intliet, hekk kif mis-sema l-aħbar intħadd, li dak għaliben frott tal-qdusija, is-saħħa kien minn ta' kulħadd. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek dawn fl-art. Ħabżna ta' kuljum Atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek,
imbierka inti fost l-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O kbir Missier Giuseppe Mqaddes, f'qalbek ħassejt l-akbar dolur, meta ġoqar rajt lil Ġesu imwieled fqir bil-bart maħqur, iżda maħruġ minnek innifsek, bil-ferħu lena qalbek intliet, meta smajt l-anġli li ġew mis-sema, il-ġieħi ħabru minn tal-miliet. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Taddaħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Isliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbierk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O kbir Missier Giuseppe Mqaddes, ġid bimrar kbir qalbek mimlija, waqt li tademmu l-ewwel qatriet ċerret għalina Ġesu tarbija, b'ferħ iżda kbir qalbek imlielek minn ta' Ġesu li sem sabiħ, illi mill-anġlu sa minn żmien qabel illi jeġġi moti lilek biex issemmih. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Naddaħamniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Isliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbierk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O kbir Missier Giuseppe Mqaddes, b'sejf il-liżja taħrax qalbek darablek, xmuni xwejjaħ meta fit-tempju ta' Ġesu sidna l-mewt nasablek, iżda bil-ferħ qalbek tenniet, asmajt inti kif dik it-batija kella lina tisfa biħlas sabiex bil-jasar niġu mifdija. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Taddaħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Isliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbierk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O kbir Missier Giuseppe Mqaddes, eċiwi kbar f'qalbek ġarrabt, meta b'Ġesu morġa l-Eġittu, sabiex terodil illa ħrabt. B'ferħ iżda kbir faraġlek qalbek, dak Ġesu li int ħarist, miegħek imanna miegħu bin-nar ta' mħabtu kollok int kbist. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Taddaħamniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Isliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbierk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O kbir Missier Giuseppe Mqaddes, ġid boqla kbira qalbek masura, meta fir-reġa minn tal-Eġittu il-biżariedek li interġa' lura. Iżda mill-ġdid il-ferħ intradlek, meta lil qalbek biex isabbarlek, il-biża kollu neħħilek l-anġlu u kbir mistrieħ niżel ħabbarlek. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk dawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Taddaħamniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Amen. Isliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbierk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. O kbir Missier Giuseppe Mqaddes, aħrax nejt tal-tlet ijiem minn qalbek slid daqskemm Ġesu minnek mitluf infittex dim, ferħ ta' bla tmiem iżda ġarrabt, hemm ġo tempju meta missijub, reġaġi minnek sidna Ġesu xemxjat il-ħajja għena tal-qlub.
Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk dawn fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħniex it-tġib, staħlisna mid-deni jammen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Talba lil San Giuseppe. Om għaddes Giuseppi, fil-hemm li fih ninsabu, lejk nirrikorru u b'tama qawwija nsejħu l-patroċinju tiegħek, wara dak tal-arusa mqazza tiegħek. Mela fġieħ dik ir-rabta għażiża ta' mħabba, li biha kont marbut max-xebba bla teba u malla. U fġieħ dik l-imħabba ta' missier li biha ħabbejt li tfajjel Ġesu. Nitolbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-wirt għażiż li Ġesu Kristu rebaħ b'demmu u bis-seta u bil-għajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti o Giuseppi kont taħseb dil-art tal-familja mqazza u tħarisa, hekk ukoll hu ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn ġonofsna u missier ħanin dil-pesta terruri u ta' ħażen li qegħdin mardu dinja. Jaqaf magħna mismewwiet f'din il-gwerra li għandna mal-qawwa tat-tlamijiet u protettur qawwi tagħna. Kif darba ħlism il-mewt lill-bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza Alla mit-tnassis tal-edewa u minn kull hemm. Xered dejjem fuq kull wieħed u waħda minna l-patroċinju tiegħek. Sabiex bl-eżempju bl-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqalgħu lena ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen.